Bħal Konrad Mizzi lanqas il-Prim Ministru mulest jippubblika d-dil tal-Korintja qabel l-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej. Dan ikkonferma hu stess f'kummenti li tal-Net News. Meta nkunu lesti biex naslu l-Parlament, jitla l-Parlament u kulħadd jieħu d-deċiżjonijiet tiegħu. Nippubblikawh imma qabel Mejju li ġej? Nippubblikawh meta ikun lest. Il-Prim Ministru għadda dawn ir-rimarki meta żar il-fabrika Eurobindov ħalfar, simbolu ieħor tal-industrija tal-farmaceutika li waqqaf gvern preċedenti u investiment li nġib f'Malta minn amministrazzjoni nazzjonalista. Żjara li saret minn Muscat f'perjodu li fih il-gvern soċjalista jinsab taħt pressjoni jekk kif reġgħet feġġet il-kwistjoni tal-art tal-Korintja f'San Ġiljan. Kien wara l-perjodu tal-miliet meta l-Ministru Konrad Mizzi ipprova jgħaddi paġla mill-Parlament il-ftehim mal-Korintja. Kellha tkun l-Oppożizzjoni Nazzjonalista li waqfet dan il-ftehim kontroversjali li se jkun qed jagħti art tal-poplu bix-xejn għal spekulazzjoni tal-proprjetà u mhux għat-turiżmu. Issa l-Gazzetta l-Mument kixfet il-manuvri li reġgħu kienu għaddejjin bil-moħbi minn naħa ta' Konrad Mizzi. Fis-sigħat li għaddew infatti Net News staqsi anki l-Ministru Mizzi jekk kien se jippreżenta l-ftehim qabel l-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej. Iżda ġibna l-istess bħal Muscat. Di mhix kwistjoni ta' ġla. Iżda wieħed issa jrid jara jekk il-Ministru jerġax jirrepeti dak li għamel fil-miliet u jerġa' jipprova jgħaddi l-ftehim ta' malajr qabel jagħlaq il-Parlament tal-vakanzi tas-sajf. Fi kliem qasir jipprova jħaffef il-proċess wara l-elezzjoni tal-MPs u qabel il-waqfa ta' Lulju.